Fl-ambitu tal-ippjanar irridu nkunu aktar sostenibbli filwaqt li tiżdied il-kwalità fis-settur tal-professjoni tal-periti. Sostnit dan il-President tal-Kamra tal-Periti Simon Vella Lineker flaqa fuq pjattaforma online li l-Kamra tal-Periti kellha mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Vella Lineker sostnit li s-sitwazzjoni li qed ngħixu fiha bħalissa qed tħalli l-effett tagħha wkoll fuq il-professjoni tal-periti. Il-Kamra tal-Periti kienet minn tal-ewwel li wettqet tħarriġ fost il-membri tagħha dwar l-impatt ta' dan il-virus fuq il-professjoni tagħhom. Ħafna uffiċċji tal-periti qed isibu diffikultà kbira biex iħallsu lill-istaff tagħhom. Dan minħabba l-fatt li qed ikun hemm anqas proġetti ġodda filwaqt li twaqfu diversi xogħlijiet li kienu bdew qabel ma faqqet din il-pandemija. Minn dan is-sħarriġ sar magħruf ukoll li madwar 50% tal-uffiċċji tal-periti irrapportaw li s'issa għadhom ma ġabrux 30% tal-flus li għandhom idaħħlu. Apparti dan ħafna ħaddiema f'dan is-settur spiċċaw jaħdmu fuq 4 jew 3-day week. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija saħaq li lan ta' dawn il-laqat li qed imexxi huwa li l-Partit Nazzjonalista jifhem aħjar l-isfidi li qed jgħaddu minnhom diversi setturi, fosthom ukoll dan is-settur. Adrian Delija tkellem ukoll fuq il-bżonn li issa rridu nħarsu l quddiem u tiġi mfassla strateġija għal wara l-COVID. Irrid ikun hemm kontribut minn kulħadd sabiex tinħoloq normalità ġdida, sostna Adrian Delija. Il-Kamra tal-Periti qed tanalizza fejn irridu mmorru f'dan is-settur fis-snin li ġejjin sal-2050, speċjalment fir-rigward sa dak li qed tgħid in-Nazzjonijiet Uniti fid-dawl tat-tibdil fil-klima. Preżenti għal din il-laqgħa virtwali kien hemm id-Deputati Nazzjonalisti Tony Bezzina u Kevin Kutajjar, kif ukoll il-President tal-Forum Professjonisti tal-Partit Nazzjonalista Graham Bencini.